Dak deskritt bħala jum importanti għal futbol Malti ġie ffirmat ftehim bejn il-Malta Football Association, l-MFA, u l-Malta Premier League li tħaddan lil klabs tal-Premier se jara li din tal-aħħar ta' ministra l-ola kampjonat fil-5 snin li ġejjin fuq livell aktar professjonali. L-ewwel joint venture iffirmat bejn iż-żewġ organizzazzjonijiet fit-Tony Bezzina Stadium f'Raħal ġdid jara l-kampjonat Premier jibdel l-idejn mill-istaġun li ġej f'impenn kollettiv li modernizzar u l-aġġornament b'saħħtu tal-futbol Malti. Il-ftehim ġie ffirmat miċ-Chairman tal-Malta Premier League, l-ex Prim Ministru Joseph Muscat, u l-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol Bjorn Vassallo. Fl-intervent tiegħu Dr. Muscat spjega li dan il-ftehim se jwassal biex l-ogħla kampjonat tal-futbol Malti jibbenefika minn branding der aħjar u imbuttatura xierqa mill-aspett kummerċjali. Qal li fil-maġġoranza tal-pajjiżi Ewropej il-kampjonati jiġu organizzati mill-klabs infushom u l-inħass il-bżonn li l-istess isir f'Malta. Futbol Malti ħajjibda jkun organizzat f'livell ta' Premier League bl-istess mod li jkunu organizzati leagues oħra f'pajjiżi ewlenin Ewropej, ġifieri ma tkunx tibqa' l-association li tieħu ħsieb dan kollu, ma l-association tiffoka fuq it-timijiet nazzjonali, tiffoka fuq il-grassroots filwaqt li l-lig ewlieni fil-pajjiż ħajkun qed jitmexxa b'mod awtonomu bis-sħubija bejn l-istess FA u l-klabb. Dr. Muscat qal ukoll li l-iskema li ġiet introdotta fl-aħħar żmien u li qed tinċentiva l-klabs lokali biex jilagħbu l-plejers Maltin qed taħdem tajjeb ħafna. Fil-fatt spjega li mhux minnu li l-kampjonat Malti huwa ddominat mill-plejers barranin u l-istatistika tikkonferma dan. U żied jgħid li qed issir ħidma biex il-lig isir aktar attrajenti kemm għal persuni li attendu fil-grounds kif ukoll għal dawk li jsegwu minn fuq it-televiżjoni. Fost dawn Dr. Muscat semma wkoll l-introduzzjoni tal-Video Assistant Referee, il-VAR, matul l-5 snin li ġejjin biex il-kampjonat Malti jkun aktar professjonali waqt li enfasizza li hemm bżonn ukoll bidla fil-format tal-lig biex ikun wieħed attrajenti. Dan huwa lan tagħna li filwaqt li ma timminax l-sporting rights, l-sporting merit, ġifieri min rebaħ trid tagħtih dak li rebaħ, dejjem tagħti permutazzjonijiet li sal-aħħar ftit kulħadd ikun għadu biċ-ċans u kemm jista' jkun il-format irid jinkoraġġixxi dan kollu. Minħa tiegħu il-President tal-MFA Bjorn Vassallo deskriva dan il-ftehim bħala mument importanti għal-futbol Malti. Nadieta disħobija se nkunu norganizzaw il-kampjonat flimkien mal-Malta Premier League żminijiet ta' tranzizzjoni biex imbagħad finalment ikunu nistgħu wkoll naddulhom kompletament dik li hija l-organizzazzjoni tal-kampjonat.